kellna dal-aħħar sentejn li ma kenniex episodju wieħed ta' governanza ħażina. Din kienet l-istqarrija li kien għamel il-Prim Ministru Robert Abela f'diskors quddiem Kastilja matul ix-xahar ta' Jannar, stqarrija li ċertament tistona mhux ftit wara li fl-aħħar xhur diversi membri tal-Kabinett u tal-Grupp Parlamentari tal-Labor kissru l-standards etiċi fosthom Rosjan Kutajjar, Justin Caruana u Carmelo Abela. L-aħħar episodju huwa dak ta' Jason Farrugia, ex-impjegat tal-ex Ministru ex-deputat mexxej Laburista Konrad Mizzi. Dan kif Net News żvela illi Farrugia esset jaħdem fil-Ministeru ta' Carmelo Abela bil-Ministru jinħasad malli semmejnilu isem Farrugia tant li diversi analisti politiċi qed jgħidu illi qatt maraw Ministru jeħel b'dak il-mod. Jason Farrugia x'kuntratti u konsulenzi għandu? Jason Farrugia l-mettajt. Jason Farrugia ma tafx minnu? Taf minnu Jason Farrugia? Jiddependi għal-minettaj Jason Farrugia. Persuna li għandu konsulenzi u kontratti, għandek xi persuna li miegħek għandu jew inti għandek miegħu kontratti u konsulenzi? Fil-Ministeru tiegħi tirreferi ġifieri. Inti. Fil-Ministeru tiegħi. Mal-Gvern? Le, Jason Farrugia għandu kontratt miegħi, però l-aktar dettalji m'għandix id-dettalji hawnhekk. Sorsi ta' min jorbot fuqhom spjegaw ma' Net News li Jason Farrugia mhux biss ilu jgawdi minn positions of trust waqt li jinsab fuq il-kodba tal-Pulizija, iżda jidher li għandhom impjieg ukoll mal-ITS. Turja ċara li l-Gvern ta' Abela li jeħdin hija governanza tajba li jingħataw l-eluf għal ħalq wieħed meta l-poplu qed jitħalla bil-175 il-ġimgħa. Intant, id-domandi li Net News għamel il-Ministru Carmelo Abela s'issa għadhom mhux imwieġba u għadna ma nafux eżattament x'inhu l-ġob ta' Farrugia fiħdan il-Ministeru ta' Carmelo Abela f'Kastilja. Interessanti l-fatt li għalkemm il-Ministru ma sabx ftit minuti biex iwieġeb dawn il-mistoqsijiet li batna bl-email wasab il-ħin imur fuq il-PBS biex jiddevja l-attenzjoni minn fuq din l-istorja u biex jippoppa fil-propaganda dwar il-Malta Song. Na fil-waqt li l-poplu għadu qed jistaqsi għalfejn il-Ministru Carmelo Abela inħasad meta kien mistoqsi dwar Jason Farrugia.